Madwar 1000 anzjan bid-dimensja jista' jibda jgawdi mit-Telecare on the Move, servizz ġdid tal-anzjani bid-dimensja li jgħixu fil-komunità. B'investiment mill-Gvern għat 3 snin li ġejjin li laħħaq il-200,000 euro. Dan is-servizz huwa simili tas-servizz ta' Telecare eżistenti, bid-differenza li jaħdem ukoll meta l-anzjan ikun barra minn daru. Permezz ta' apparat elettroniku żgħir daqs keychain, persuni bid-dimensja jkunu aktar indipendenti, fil-waqt li jagħti serħan il-moħħ lill-qraba tal-istess persuni. Dan għaliex l-apparat huwa mammar b'sistema ta' GPS u b'hekk jibgħat notifika f'każ li anzjan isib ruħu f'diffikultà. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal li hemm protokoll maħruġ mill-Kummissarju tad-Dejta f'każ li l-anzjan jintilef. Dan qed isir sabiex il-privatezza tal-anzjani tibqa' tkun assigurata. Persuni bid-dimensja nafu wkoll illi jista' jkun hemm każijiet fejn jintilfu. F'dan il-każ, dan l-apparat se jagħti l-possibilità li raba jinformaw lill-Pulizija, eventwalment jinformaw anke lill-operatur ta' din is-sistema u l-operatur mbagħad jara fejn il-persuna qiegħed u wieħed ikun jista' immu jiġbru hemmhekk. Fl-istess konferenza l-Ministru Farrugia ħabbar li f'San Vincenz de Paul se jintrama CT scan sabiex isiru testijiet għad-dimensja fuq l-anzjani biex f'każ ta' dimensja tiġi identifikata fi stadju bikri. Il-Ministru saħaq li din is-sena se ssir enfasi fil-ħidma fuq id-dimensja u s-solitudni. Intant, il-Kap Eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele sostna li dan is-servizz se jkun sussidjat mill-Gvern għal kull min għandu l-karta rosa. Fil-waqt li l-kumplament tal-anzjani se jkunu qed iħallsu biss nofs il-miżata, jiġifieri 5 euro fix-xahar. L-applikazzjoni għal dan is-servizz ġdid tista' titniżżel fuq is-sit activeaging.gov.mt, servizz.gov jew mill-kunsilli lokali. Min diġà għandu s-servizz ta' Telecare irid jerġa' japplika għas-servizz il-ġdid.